Ikompli jiżdied l-inkwiet intern fi ħdan il-Partit Nazzjonalista, hekk ifal u nominazzjonijiet għall-aħħar karigi fl-amministrazzjoni tal-Partit. L-akbar ġlieda f'dawn l-elezzjonijiet mistennija tkun dik għall-kariga ta' Tezorier tal-Partit, kariga li hija kruċjali fil-qada finanzjarja mwera illi jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista. Għal din il-kariga qed jikkontestaw Herman Schiavone li qed jiġi imbuttat minn Beppe Fenech Adami u Alex Perici Calascione, il-kandidat favorit ta' Simon Busuttil. Din il-kontestazzjoni ħolqot inkwiet intern kbir, hekk kif jidher li saret pressjoni kbira fuq Herman Schiavone biex ma jikkontestax għal din il-kariga. Iżda Beppe Fenech Adami jagħmel kull ma seta biex Schiavone ma jiġġelux bħal ma ġralu lejliet l-elezzjoni ġenerali li għaddiet fejn spiċċa twaqqaf milli jikkontesta ftiġi ma tbiss qabel l-elezzjoni. Persuna oħra li xejn ma ħarġet kuntenta wara l-iżviluppi tal-aħħar jiem kien il-wieb Nazzjonalista David Agius, illi twaqqaf milli jikkontesta l-kariga ta' Segretarju Generali tal-Partit biex bekk krissa jdi kun jista' jtellaq waħdu. David Agius, persuna li għalissa ma lej Simon Busuttil u l-klikka tiegħu spiċċa kellu jċedi għall-pressjoni li saritlu biex ma joħroġ dem f'din il-kontestazzjoni. Sadanitant reġa' kkontestaw wkoll sabiex jokkupa kariga fl-amministrazzjoni tal-Partit l-ex-President tal-Kunsill Ġenerali Viktor Xerri, illi ħames snin ilu kellu jirreżenja wara kontroversja dwar permess li kien ingħata biex jibni villa f'medda art fil-Baħrija. Ikkontestat ukoll għal din l-elezzjoni waħda l-avukata N. Fenech li taħt Gvern Nazzjonalista ingħatat b'kemm jiswew 75,000 euro f'kuntratti ta' konsulenza b'direct order matul is-sena 2012 biss.